nilqakom għal dan għall-programm hemm miktub it-tieni wieħed f'dina is-sensiela fejn qed nitkellmu fuq ir-rakkont li nsibu fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 4, fejn naraw il-Jexwa jiltaqa' mal-mara Sammaritana ħdej il-bir u għedna illi dana ma kienx kombinazzjoni illi Jexwa iltaqa' ma' din il-mara ma ħtieġlu jgħaddi minn hemm. U rajna x'kienet il-ħtieġa. Għedna l-ħtieġa kienet illi l-missjoni ta' Jexwa kienet illi jsejjaħ jiġbor il-poplu Iżraelit, 12 il-tribu ta' Iżrael, lura biex ikun poplu wieħed Alla wieħed taħt liġi waħda. U permezz ta' hekk ukoll naraw allura li Jexwa kien qed iwettaq wegħda ta' Alla il-Missier. Ma ninsewx illi kien Alla illi qal lill-poplu Iżraelit jekk inti m'intix se tqimni, jekk inti m'intix ħadd tfaħħarni kif qed ngħidlek jiena inferxek mad-dinja kollha bħala kastik u inti tmur u ma tisservi Allat foloz. U fil-fatt dak li ġara. Dana ir-rakkont insibuhom fil-fatt fil-ktieb ta' Deuteronomju, jekk tmorru miegħi fil-ktieb ta' Deuteronomju kapitlu 28 huwa il-kapitlu fejn insibu il-Mosè qed jgħid lill-poplu ta' Iżrael illi jekk inti timxi wara t-Torah imbierek tkun fil-belt inti, imbierek tkun fl-għalqa tiegħek, inti tkun ir-ras u mhux id-demb inti titla' l fuq u mhux l-isfel inti timxi l quddiem u ma tħares lura. Min-naħa l-oħra kien qed jgħidilhom illi jekk intom ma timxux ma l-istruzzjonijiet ta' ma t-Torah tiegħu kienet ħadd tiġi s-saħta fuqhom. U fil-fatt ktib ta' Deuteronomju kapitlu 28 vers 64 jgħid hekk. U l-mulej xerdek fost il-ġnus minn tarf tal-art għall-ieħor. U hemm isservi Allat oħra li l-għajnt u lanqas missirietek ma tafu bihom Allat tal-ġebel u tal-ħatab. L-istess jgħidha wkoll din Mosè fl-istess ktieb ta' Deuteronomju din id-darba kapitlu 4 vers 27 fejn jaqra hekk ara. Ixerridkom il-mulej qalb il-ġnus u teqpaw għad żgħir fost il-ġnus li jkun ħadkom ġo nofshom il-mulej. U hemm isservu lill-Allat xogħol idejn il-bniedem injam u ġebel li la jaraw, la jisimgħu, la jiklu u lanqas ixommu. Prattikalment hawnhekk f'dawn iż-żewġ okkażjonijiet Mosè kien qed jgħid lill-Iżrael li tal-intom m'intomx ser timxu mal-liġi ta' Alla se jxerridkom mad-dinja kollha u ħadd tispiċċaw tadoraw Allat foloz. U dan hu dak li naraw fil-fatt illum jiġri madwarna. X'naraw illum jiġri madwarna? Qed naraw poplu illi missirijiet kienu mferxa mad-dinja kollha illi illum qiegħed jinġar ma' twemmin pagan u falz tad-dinja. Pereżempju naraw popli li jmorru wara statwi tal-ġebel u tal-ħatab, tad-deb u tal-fidda. Prattikalment hawnhekk qed jgħid illi kienu se jadoraw Allat foloz u fil-fatt dak li qegħdin jagħmlu. Hawnhekk qed jirreferi pjuttost tal-Knisja ta' Ruma u dik Amerikana illi wirtet ċertu tradizzjonijiet mill-Knisja ta' Ruma. Il-għaliex waħda mill-affarijiet illi Alla dejjem enfasizza huwa li l-poplu tiegħu jżomm is-Sibt Qaddis u jżomm il-festi tal-mulej, 7 festi li huma tal-mulej. Kemm il-Knisja ta' Ruma u kemm dik Evanġelika Amerikana waqqgħu daw il-festi, waqqgħu il-jum qaddis tas-Sibt u għaldaqstant anke permezz tagħhom daw in-nies qed isseħħ din il-profezija. Imma Alla qed isejjaħ il dawk li huma tiegħu. U dawk li huma tiegħu jekk verament jisimgħu jerġgħu lura jimxu wara Jexwa li huwa il-kelma tal-Alla it-Torah magħmul bniedem. Dan huwa dak li qed naraw f'dan ir-rakkont. Jexwa jitkellem ma' din il-mara ħdejn il-bir. Diġà qedtilkom u qedtilkom xi żommuha f'moħħkom matul is-sensiela kollha ma tinsewx, din il-mara tirrappreżenta lilna. Tirrappreżenta lilna li konna midinbin, tirrappreżenta l dawk li għadhom midinbin. Tirrappreżenta l dawk li
suppost qed ifaħru lil Alla ma b'modi tagħhom għax ġina hekk kienet din il-mara wkoll apparti kienet midimba, kienet qed tgħix fid-dnub, imma l-Alla kienet tħobbu, kienet tadurah u tqimu, imma kienet tadurah u tqimu bil-mod kif taħseb hi. Fil-fatt kienet waħda mill-affarijiet li qaltlu l Jexua. Qaltlu għax intom tgħidu li taduraw l-Alla fit-Tempju ġewwa Ġerusalemm u aħna naduraw fuq il-muntanja ta' Gerizim. Xi ħaġa li għadha sseħħ anke sal-lum nitkellmu fuqhom dal-affarijiet tibżax. Imma x'qed naraw? Qed naraw li din il-mara kemm kienet tħobb l-Alla kienet qed tadurah b'mod ħażin li Alla ma jaċċettax. B'referenza għal ħafna Kristjani mxerdin mad-dinja kollha illi jgħidu li jħobbu l-Alla imma min-naħa l-oħra jadurawh u jfaħruh b'modi letteralment vera ħżiena li Alla jaborri. Jmorru wara l-istatwi, jerfawhom fuq spallejhom, jiċċelebraw festi pagani bħalhom mal-Milit u l-Easter u San Valentinu. Meta min-naħa l-oħra dak li hu ta' Alla is-seba' festi inwarbuhom u ngħidu li dawk m'għadhomx jgħoddu. Għalhekk qed ngħid isma' din il-mara tirrappreżenta lilna bħalma Jexua lil din il-mara Alla hija fadura lil Alla hekk. U se nitkellmu fuq din illum, tajjeb. Illa li x'sar tiġisja li l-Alla farruh fl-ispirtu u l-verità fuq iktar nitkellmu llum. U bħalma qed jgħid il dik il-mara hekk qed jgħid lilna l-Alla ma tfaħrux billi tiċċelebra l-Milied, l-Alla ma tfaħrux billi tiċċelebra l-Easter, l-Alla ma tfaħrux billi tiċċelebra San Valentinu. L-Alla tfaħru meta inti tkun qed tiċċelebra s-seba' festi tiegħu li ordnanna u biex niċċelebraw. X'naraw f'dan ir-rakkont? Diġà għedna fl-ewwel programm għedna li Jexua allura kien qed iwettaq xi ħaġa li bħala tagħlim ma tantx smajna f'dan ir-rakkont, kien qed isejjaħ il-poplu Alla lura it-12 tribu ta' Iżrael biex jerġgħu bħala familja waħda. Illum ser nitkellmu fuq it-tagħlim li ġieli smajna. U naraw f'dan ir-rakkont il Jexua jitlob tazza ilma lil din il-mara. Għadna fl-ewwel programm li Jexua huwa l-glorja tal-Alla manifestata, huwa l-aktar qawwi, huwa l-aktar b'saħħtu u m'għandu bżonn xejn minn tagħna. Aħna għandna dak li għandna illa li xtajulna u kieku hu m'għandux ma kienx itihulna. Għandna dak li għandna li xtajulna Alla. U Alla m'għandu bżonn xejn minn tagħna. La tajulna sinjal li diġà għandu. Imma Jexua qed jgħid isma' Alla jixtieq irid xi ħaġa minn għandek. M'għandux bżonna imma irina. U fuq hekk ser nitkellmu llum għax l-istess ħaġa li Jexua qal il dik il-mara nerġa' ngħid qed jgħidu lilna u dik il-mara kien qed jitlobha qiegħma tifħir lejn Alla ta' Iżrael, lejn Alla tal-Bibja. U l-istess ħaġa qed jitlob lili u lilek, l-istess ħaġa qed jitlobna lilna tifħir u qiegħma lejn Alla tal-Bibja, lejn Alla ta' Iżrael, lejn Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob. Qiegħma kif se nadurawh il-Alla? Qiegħma lill-Alla hija permezz ta' ubbidjenza. Meta aħna nobdu lill-Alla nkunu qed intuh l-iktar tifħir għoli li nistgħu intuh. U x'irridu nobdu allura biex inkunu qed infaħru mulej? Ovvja l-istruzzjonijiet tiegħu. Għalhekk anke Jexua għalilna erfgħu salibkom u imxu warajja. Jekk aħna nimxu wara Jexua, biex nimxu wara Jexua rridu nagħmlu dak li Jexua kien jagħmel. Inkella mhux se nimxu warajh, inkella hu sejjer dritt u aħna mmorru fuq ġenb. Imma jekk aħna nimxu wara Jexua, allura aħna wkoll ser inħarsu l-istruzzjonijiet ta' Alla, ukoll ser nagħmlu l-liġijiet ta' Alla, ukoll se niċċelebraw il-festi u nżommu s-sibt qaddis u ma niklux laħam maħmuġ. Dak li jfisser timxi wara Jexua, il-pija jekk inti qed tagħmel differenti minn hekk, m'intix qed timxi wara l-Jexua tal-Bibja, imma qed timxi wara xi ħadd li inti immaġinajt u ħlaqt ġo moħħok biex tkun komdu inti. Fil-fatt x'qaltlu dik il-mara qaltlu għax intom tgħidu li tadoraw l-Alla fit-Tempju Ġerusalemm u aħna nadoraw l-Alla fuq il-muntanja ta' Gerizim. X'qalla Jexua x'kienet ir-risposta tiegħu fi Ġwanni kapitlu 4 versi 23 u 24. Alla hekk ara. Imma tiġi s-sija, anzi, issa meta dawk li tassew jadoraw jibdew jadoraw lill-Missier fl-ispiritu u l-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadorawh. Alla huwa spiritu u dawk li jadorawh
għandhom jadorawh fl-ispirtu u l-verità. Dina xi ħaġa li anke jirreferi għaliha l-Apostlu Pawlu fit-tieni ittra li kien kiteb lill-poplu ta' Korintu, fit-tieni ittra lill-Korintin, kapitlu 3 vers 17 l-Apostlu Pawlu jgħidin hekk ara. Għax il-mulej huwa l-ispirtu u fejn hemm l-ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Mela diġà qed naraw illi Alla huwa spiritu qed jikkonfermaħulna anke l-Apostlu Pawlu u allura biex tadurah m'għandek għalfejn tmur fl-ebda binja partikolari. Jexua kien jaf li t-tempju ma kienx se jkun hemmhekk wara ftit ta' żmien kien se jiġi distrutt u kien jaf illi l-Alla nistgħu nfaħru issa fejn irridu. L-ebda post partikolari huwa maħluq biex ikun hemm fih il-preżenza tal-Alla fejn morru niltaqgħu jekk mhux it-Tempju ta' Ġerusalemm fl-aħħar mill-aħħar. L-Alla inti tista' tiltaqgħu miegħu, l-Alla inti tista' ssibu anke fil-kamra personali tiegħek. Liema kamra tagħżel? Kamra tas-sodda l-ċina, fl-istudju tiegħek, fejn inti qiegħed arkubtejk, fejn inti qiegħed għat-talħin mal-mulej. Hemmhekk qiegħed fil-preżenza tal-mulej, hemmhekk qed tadura l-Alla fl-ispirtu. Dak li jfisser. M'hemm l-ebda binja li tista' tidilha isma' dinha is-santwarju ta' Alla. Għaliex illum l-Alla nadoraw fl-ispirtu u fil-verità kullimkien. Imma x'inhi l-verità allura? L-ispirtu nafu x'inhu issa li nistgħu nadoraw l-Alla kull fejn nkunu. Mhux kull fejn nkunu biss, b'dak kollu li nagħmlu, b'dak kollu li ngħidu, b'dak kollu li naħsbu. Dak li jfisser fl-ispirtu jekk int ħa tagħmel xi ħaġa, jekk int ħa taħseb xi ħaġa, jekk int ser tgħid xi ħaġa, saqsilek innifsek. Din tagħti glorja lill-Alla. Għax jekk ma tagħtix glorja lill-Alla m'għandekx għalfejn tagħmilha. Imma jekk se tagħti glorja lill-Alla għamilha u tkun qiegħed tfaħħar l-Alla fl-ispirtu. U kif ser nfaħru fil-verità? Sempliċement naraw x'inhi l-verità, x'inhi l-verità. U l-Apostlu, anzi is-Salmista stess jgħidilna, il-kelma tiegħek mulej, it-Torah tiegħek, il-liġi tiegħek hi verità. Mela biex nfaħru l-Alla fl-ispirtu fil-verità, irridu issa wkoll allura nkunu obbedjenti lejn l-istruzzjonijiet tiegħu. Xi ħaġa illi ħafna jgħidu hija toqla, ħafna jgħidulek inti legalist, ħafna jgħidulek inti issa ġibt is-saħħa fuqek. Xi ħaġa li dispjaċini ngħid l-Apostlu Ġagbu li huwa ħul mulej ma jaqbel magħkom xejn f'dak li qed tgħidu. Araw xejn l-Apostlu Ġagbu fl-ewwel kapitlu tal-ittra tiegħu vers 25. Ġagbu l-ewwel kapitlu vers 25. Jgħid hekk. Imma dak li jarber sewwa il-liġi perfetta tal-ħelsien u jżomm sħiħ magħha ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsa, iżda jkun wieħed li jagħmilha ħini dan fl-emil tiegħu. Xi ħaġa interessanti li qed jgħidilna Ġagbu hawn, imma dak li jarber sewwa l-liġi perfetta tal-ħelsien u jekk intom taraw fuq x'qed jitkellem Ġagbu kien qed jikteb l-12 il-tribù ta' Iżrael inferxin mad-dinja kollha jekk jibdija l-ittra tiegħu morru araw u taraw. Hekk jibdija l-ittra tiegħu kien qed jikteb l-12 il-tribù inferxin mad-dinja kollha u kien qed isejħilhom lura biex jinqalgħu mill-ħmieġ li qegħdin fih biex jifqu jadoraw l-Alla permezz ta' allat folos biex jifqu jieklu mal-ħnieżer bħal m'għamel li ben il-ħali u bħal li ben il-ħali jerġgħu lura lejn Alla. U għalhekk għalhom erġgħu lura lejn Alla u bdew obnu il-liġi perfetta tal-ħelsien. Kontrarju għal dak li ħafna, speċjalment fil-Knisja Amerikana Evanġelika, jgħidu li hija toqla, hija saħta. Ġagbu ma jaqbilx magħkom. Ġagbu qed jgħid din hija liġi tal-ħelsien perfetta. U li jżommu sħiħ magħha, ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsa, għaliex għax inti mhux sempliċement taqra liġi u tinsija. Inti trid taqra l-liġi tara Alla x'jrid minn għandek u dak li Alla qed jgħidlek li jrid minn għandek tagħmlu. L-iżbal ta' ħafna nies huwa li jingħalqu fil-kamra. Hawn nies anki ġieli jmorrulek pereżempju irtir. Imorru irtir biex jisimgħu l-Alla jkellimhom, jaħdu l-Bibja magħhom, jaqraw il-kelma. Jiġu lura jgħidulek isma' x'Alla ma kellimniex ma smajtx minn għandu. Mela x'Bibja kont qed taqra meta kont f'kamartek? X'Bibja qed tistudja? Illa jekk inti kont qed taqra il-kelma tal-Alla, jekk int kont qed taqra l-istruzzjonijiet tal-Alla, jekk int kont qed taqra t-Torah, Alla kien qed ikellmek. Illa għaliex inti biex tagħmel xi ħaġa tisma' l-Alla ikellmek
b'mod audio ġew id-nejk. Bil-fors tisimgħu ġifieri jgħidlek għamelek. Mhux hekk l-affarijiet. Jekk inti tiftaħ il-kelma talla u taqra l-liġi x'qed tgħid minn hemmhekk inti timxi wara dik il-liġi tkun qed tisma' l-Alla jkellmek u tkun qed tobdih. Liġi tal-ħelsien. Liġi li taħilsek minn xiex. Taħilsek mill-jasar tad-dnub. Jekk inti timxi wara l-kelma talla u dak li kien qed jgħid jaxu wara din il-mara. Ejja qim mill-Alla kif suppost. Ma ninsewx dil-mara ħbib tiegħi. Kienet Sammaritana. Is-Sammaritani jemnu fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè u jifqu hemm ma jemnu xejn aktar fil-kelma talla jafuha u jobduha. Imma x'ma jaqraw xejn aktar, ma jafux eżattament x'ġara, u allura jadoraw il-Alla b'mod pagan. Issa kintom tistaqsuni imma s-Sammarija fejn tiġi. Is-Sammarija prattikament hija il-West Bank, il-parti fejn fuqha hemm inkwiet kbir ġewwa Iżrael. Ma dik hija xi ħaġa oħra xi tagħlimi oħra interessanti darb'oħra. Li qed naraw hawnhekk qed naraw illi Jaxua qed jitlob xi ħaġa minn din il-mara. Meta qed jidilha ħanibdew nitolbu l-Alla u faħru l fl-ispirtu u l-verità qed jidilha isma' inti hekk tibda tagħmel. U meta kien qed jitloba dik it-titsa ilma dak li kien qed jitloba tagħmel żewġ affarijiet. Kien qed jitloba tindem meta talaba t-tazza tal-ilma di tinsawix għax daħ nitkellmu fuqha. Għax di ħafna ma jsemmuwix. Ovvja ħafna ma jafuwix. Meta Jaxua kien qed jitloba t-tazza tal-ilma, kien qed jitloba indiema. Alla indem. Ija fejx fid-dnub. Ġiba t-tazza tal-ilma. Ija fejx fid-dnub. U ibda dur l-Alla fl-ispirtu u fil-verità. Żewġ affarijiet importanti li ħarġu minn daw il-ftit flus li għadna kif rajna. Imma qed naraw li Alla m'għandu bżonn xejn minn tagħna. Imma irrid it-tifħir tagħna. U dan joħroġ anke minn dak li jgħidilna s-Salmista stess, jekk intom tmorru miegħi fil-ktieb tas-Salmi, kapitlu 51, Salmu 51, versi 17 u 18 jaqraw nekkara. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Bela anke s-Salmista qed jgħidu mulej iftaħ li ħalqi ħanfaħrek. Meta qed jgħid iftaħ li ħalqi ħanfaħrek ma jfissirx toqgħod tgħid praise the Lord, amen u halleluja. Daqshekk ma jfisser xejn billi toqgħod tgħid praise the Lord, amen u halleluja. U mbagħad tgħid li m'aħniex taħt il-liġi, il-liġi mhijiex għalina. Alla da ma jfisser xejn. Iftaħ li fuq xuftejja u fommi ħajxandar it-tifħir tiegħek mulej. Iva, l-mulej irdu nfaħruh anke bit-tifħir tagħna b'dak li joħroġ minn fomna. U żgur li ngħidu l-Sitt m'għadux qaddis, u żgur li ngħidu llum il-festi tagħna m'għadhomx għalina, u żgur li ngħidu li llum tista' tiekol kollox mhuwiex mod li bih qed tfaħħar l-Alla il-Missier. Żgur u mhux forsi. Imma l-istess aħna bħas-Salmista hekk irridu nagħmlu u għaliex huwa interessanti dan il-ġixtivrus mat-tagħlim tal-lum. Għaliex il-mara Sammaritana bħalma diġà qedtilkom fl-ewwel programm dana kien hemm it-tempji fuq l-għoliet fejn kienu jadoraw, fejn kienu jqimu Allat Foloz, ħanitkellmu anke fuqhom il-qudiem daw, Allat Foloz li l-pagani daħlu f'daw it-tempji, imma mbagħad meta kien hemm ir-rivolta tal-Makabin daw it-tempji ġew mwaqqajn u minflokhom is-Sammaritani kienu bnew artali. Artali li għadhom hemm sal-lum, ġifieri s-Sammaritani għadhom jersqu hemm biex jadoraw ukoll. Sabiħa interessanti meta tibda tara l-istorja relatata ma dak li tkun qed tistudja kemm hi interessanti. U għalhekk hawnhekk issa l-mistaqgħet jgħidu l-Alla inti mhux sagrifiċċji trid, inti mhux artali u noqogħdu naħarqu l-annimali kull sena jew kull xahar jew kull ġimgħa, inti mhux dak trid, inti trid ubbidjenza. Ubbidjenza lejn xiex, ubbidjenza lejn il-kelma tiegħu, lejn il-liġi lejn it-Torah. Għax il-mistoqsija tiegħi għalik li inti Kristjan, Evanġeliku, il-mistoqsija tiegħi hija di, jekk m'hemmx liġi, inti x'qiegħed tobdi? Tgħidlix il-Ġesu, jiena saqsejtek x'qiegħed tobdi, mhux il-min qiegħed tobdi, għax jekk qed tobdi lil Ġesu,
Jekk inti verament qed timxi warajh, inti suppost qed tobdi l-liġi tal-Alla. Għax Jaxua, Ġesu huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem. Ma di ħafna ma jridux jifhmuha, ħafna jalqu idnejhom ma jridux jisimgħuha. Għaliex għax il-verità tweġġa' hux veru. Imma qed naraw hawnhekk is-salmista relatat ma dak li Jaxua kien qed jgħid lil din il-mara minn Samarja, Alla ma jridx sagrifiċċji, Alla jrid ubbidjenza, Alla jrid li nfaħru, Alla jrid indiema. Ridna nindmu, nifqu, nagħmlu id-dnub u nerġgħu nibdew ngħixu it-triq l-antika, triq li twassal għal ħajja ta' dejjem. Interessanti, illi qed naraw hawnhekk bħalma għedtilkom meta Jaxua kien qed jitlob din it-tazza ilma minn għand din il-mara, kien qed jitlobha tindem minn nubita. U dan jfisser illi għal Alla meta persuna mid-dimba tieqaf tidneb, meta persuna taqaf tagħmel id-dnub u ddur lejn Alla ta' Iżrael li Alla tal-Bibja, hija xi ħaġa għal Alla hija xi ħaġa rifreskanti daqskemm bniedem huwa bilanċ u jittieħ tazza ilma xixrob. Daqshekk hija rifreskanti għal Alla, daqshekk jieħu pjaċir Alla meta bniedem wieħed jieqaf jagħmel id-dnub u jibda jimxi ma' Alla ta' Iżrael. Għalhekk qedtilkom din il-mara tirrappreżenta lilna. Din il-mara tirrappreżenta lilna li konna ngħixu fid-dnub. U grazzi mulej li smajnieh jgħidilna. Fil-fatt x'qed naraw ukoll f'dan ir-rakkont, qedtilkom hemm ħafna punti x'toħroġ minn dawn il-ġixtifrus li qed naqraw ta'. Il-min irrevela lilu nnifsu bħala l-Messija, Jaxua. Mara Sammaritana midimba, persuna li kienet tgħix fid-dnub, persuna li kienet qed tgħix f'adulterju, persuna li minħabba li kienet tgħix fid-dnub kienet imwarba. L-istess bħalna. Qed taraw kif din il-mara verament tirrappreżenta lilna. Bħalma missirietna kienu għexu fid-dnub warbu l-Alla, Alla warrabhom ferrixhom mad-dinja kollha. Bħalma din il-mara kienet imwarba. Kienet imwarba mis-soċjetà tagħha għaliex għax kienet mara li qed tgħix fid-dnub. Imma lila irrevela lilu nnifsu bħala l-Messija Jaxua ma sabx il-xaħat li kien jimxi mal-liġi. Sab mara li ma kienx timxi mal-liġi, sab mara li kienet midimba, li kienet tikser il-liġi. U importanti, f'dan għal-messaġġ bibtiegħi importanti waqt din is-sensiela li verament qabel tibdew tisimgħu programm u wara li tispiċċaw fitxu ċ-mulej fit-talb. U jitolbu dik it-talba lill-Ispiritu Santu biex verament jirrelevanna kif anke lilna waqt li aħna konna qed ngħixu fid-dnub Kristu salvana. Ejja ħalli verament nitolbu l-Ispiritu Santu jiftħilna jnejna u jurina xiġifieri waqt li konna qed ngħixu fid-dnub, Alla ma kienx iħobbna inqas milli kien iħobb il-ħaddieħor. Alla li jħobb il-kulħadd l-istess. U għalhekk anke waqt li aħna midinbin, anke waqt li aħna konna qed ngħixu ħajja ħażina, Alla sejħilna għaliex għax daqshekk iħobbna. Waqt li konna qed ngħixu ħajja ħażina, Alla permezz ta' Jaxua kien qed jitlobna dik it-tazzilma, kien qed jgħidilna tini nixrob. Kemm sabiħ dat-talin tat-tazzilma la naslu għalija ħbib tiegħi. Imma nerġa' ngħid, Alla qed jgħidilna isma' jifqu għexu fid-dnub, duru lejja u jibdew imuni u jibdew faħru lili Alla ta' Iżrael, Alla tal-Bibja illi naqraw u li nistudjaw fl-aħħar mill-aħħar. Għaliex Alla qiegħed jistaqsi għat-tifħir tagħna daqshekk egoistiku Alla. Irid li kulħadd da ġifieri ifaħru, hemm għalfejn faħruh aħna ma ninsewx illi qabel ħalaq lilna Alla ħalaq ukoll kreazzjoni, il-kelma tgħidilna li hemm il-kreaturi mdawrin ma' tron ta' Alla, kontinwament il-ħin kollu 24 sija kuljum ifaħru lil mulejla u jgħidulu qaddis. Ma ninsewx ukoll li hemm dak il-grupp ta' il-kelma sejħilhom xjuħ li huma nies orrif żgur mhux forsi li ifaħru l-mulej kontinwament. Ma ninsewx li hemm l-anġlu u l-arkanġli illi il-ħin kollu kontinwament fis-sema ifaħru lil mulej.
U allura l-mistoqsija tiġi għalfej da qed jitlob lilna wkoll biex infaħru daqshekk egoistiku Alla, jew inkella daqshekk inċert minnu nnifsu da li jrid it-tifħir tagħna. Forsi Alla naf qed jistata l-komplimenti. Xejn minn dan ħbib tiegħi, żgur li xejn minn dan. Żgur li Alla m'għandu bżonn xejn minn tagħna. Imma irrid xi ħaġa minn għandna. Bħalma naraw meta aħna nistudjaw il-Bibbja naraw minn Ġenesi sa Revelazzjoni Alla huwa Alla li jagħti, mhux Alla illi jieħu minn għand in-nies. Mela jekk qed jgħidilna jew faħruni sinjal li hemm xi riżultat ta' xi ħaġa. Imma Alla fil-fatt anki l-kelma tgħidilna jekk immorru fil-Ġwanni kapitlu 3 vers 16 vers li kulħadd jafu. Alla tant ħabb id-dinja li tal-ibnu il-waħdini biex kull min jemmen fih isalva u jkollu il-ħajja ta' dejjem. Daqshekk iħobbna Alla, daqshekk iħobba l-umanità Alla li ta' il-ibnu l-waħdini ma kellux kliefu u lilu bad biex imut. Ħalli nkunu aħna nistgħu niġu salvati. Għaliex? Għax Alla huwa Alla li jagħti u mhux Alla li jieħu nagħti il-poplu tiegħu. Imma hemm raġuni għalfejn iridna nfaħruh. Iridna nfaħruh biex ikun jista' jseħħ fuqna il-miraklu tal-qima u t-tifħir. X'inhu l-miraklu tal-qima u t-tifħir? Il-miraklu tal-qima u t-tifħir mhuwiex il-fatt illi Alla sejħilna biex nfaħruh meta konna midinbin. Diġà hija xi ħaġa kbira dik ta'. Illi waqt li konna midinbin Alla sejħilna biex niġu nfaħruh. Imma il-miraklu huwa illi waqt li aħna midinbin Alla jisma' it-talb tagħna. Waqt li aħna midinbin Alla jisma' u jaċċetta it-talb tagħna. Dak huwa il-miraklu. Il-miraklu huwa Alla jaċċetta t-tifħir tal-poplu li dineb u ċaħħat mill-glorja. X'jiġifieri ċaħħat mill-glorja? Meta aħna konna qed nidimbu, meta aħna konna qed ngħixu ħajja ħażina, kienet għażla tagħna illi ngħixu l-bogħod minn Alla. Kienet għażla tagħna ngħidu l-Alla u le m'aħniex bżonn il-glorja tiegħek, mela aħna bżonn il-mirakli tiegħek. Aħna nistgħu nagħmluha waħidna bi flimkien, imma waħidna mingħajrek nistgħu nagħmluha. Alla qed jgħidilna le. Duru lejja, ejjew għandi, ejjew qimu lili, ejjew faħru lili. U taraw il-miraklu x'inhu l-miraklu huwa illi għax aħna nfaħru l-Alla, Alla jitfa' fuqna xita ta' barkijiet. Dak huwa il-miraklu tal-li aħna niġu u nqimu lill-Alla il-missier. U forsi ħafna jgħidu li imma għaliex aħna tħallatna mal-mara Sammaritana, mela aħna konna nħobbuh l-Alla anke meta konna qed ngħixu ħajja differenti, anke meta konna nattendu l-Knisja ta' Ruma konna nħobbuh l-Alla, anke meta konna nattendu l-Knisja tal-Amerika Evanġelika konna nħobbuh l-Alla, iva. U anke l-mara Sammaritana hekk kienet ukoll, kienet tħobbu l-Alla. Imma kienet tagħdulah b'mod ħażin, mod li Alla ma jaċċettax. L-istess bħalma jagħmlu dawn iż-żewġ knejjes li qed insemmi partikolari, hemm ħafna iktar knejjes ta' mhux daw biss, imma minn daw iż-żewġ knejjes jiġu l-attakki kontrina, anke kontrija personali, ma jimpurtax jiena mhux se niddejja, jiena l-interess tiegħi huwa li noġob il-Alla il-missier u mhux niloġob il-xi pastor jew xi qassis. Imma ma ninsewx illi qabel twellidna mill-ġdid aħna konna id-dewwa ta' Alla. Anke jekk konna naħsbu li nemmnu, anke jekk konna naħsbu li nħobbuh. Konna dewwa tiegħu. Għaliex għax konna qed niksru dak kollu li għalilna biex ma niksrux. Konna qed nagħmlu dak kollu li Alla dejjem għalilna isma' tagħmlux. U dan huwa il-miraklu tat-tifħir illi Alla xorta jisma' it-talb tagħna. Ejja naraw ninżlu s-saftit l-isfel. U ħanaqraw minn versi 10 sa versi 14. Mela ħanerġgħu mmorru fil-Ktieb ta' Ġwanni kapitlu 4 minn fejn telaq l-istudju oriġinali tagħna u ħanaqraw minn versi 10 sa 14. Jaxuwa weġiba,
kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qed jgħidlek għatini nixrob, kieku inti kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, minejn se ġġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bir huwa font. Jaqgħu inti aqwa minn missierna Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorob u wliedu u l-imrieħel tiegħu. U ġiba Jaxua, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma li jwassal għal ħajja ta' dejjem. Interessanti. Ħafna il għaliex qed naraw din il-mara diġà għamlet bħal għamel Nikodemu, l-istess għamlet din il-mara bħal għamlu dawk in-nies illi ħasbu li Ġesu qed jitkellem fuq it-tempju mhux fuq ġismu, meta Alla jiena nagħtik ilma ħaj, għaltu kif tista' tagħtini l-ilma inti jekk asbar mill-mandek u l-bir huwa font. Kienet għadha ma bdiċ tifhem Jaxua x'qiegħed jgħidilha, imma nafu li tant fehmet li jarfitu bħala il-Messija u veru. U ħanitkellmu fuq dik ta' ukoll ġifieri. Imma hawnhekk qed naraw il Jaxua jitloba tazza ilma. U x'qed jgħidilha? Jgħidilha isma' tini tazza ilma u jien intik funtana sħiħa. Għaliex dak huwa Alla tagħna ħbib tiegħi. Dak huwa Alla ta' din il-bibja. Alla illi qed fil-business li jpartat. Tini t-tazza tiegħek u jien intik xmara sħiħa li ma tispiċċa qatt. Dak huwa Alla li nemmnu fih aħna. Dak huwa Alla li qed jgħidin nisma' jekk tfaħruni jien imberikkom. Kif irridu nfaħruh? Irridu nfaħruh billi ntuħ dik it-tazza ilma. Dik it-tazza ilma tirrappreżenta d-dnub ħbib tiegħi. Intuħ dik it-tazza ilma, intuħ id-dnub tagħna, ġifieri niefqu nagħmlu d-dnub u Alla jibda jberrikna. U għax jibda jberrikna flok it-tazza li aħna intuħ u itina funtana sħiħa ta' ilma li ma tispiċċa qatt u ma jerġa' jaqbdek qatt aktar. Nafu xi ġifieri. Jiena ma niddejjaqx ngħid mhux se ngħid it-testimonjanza tiegħi, imma jiena qasna fejn ma provajtx immur infittex il-mistrieħ u s-serħan spiritwali. Kattolku kont, yoga provajt, evanġeliku kont, max-xhieda ta' Ġehovah tkellimt, mal-Mormoni tkellimt, ħadd ma sodisfani bit-talim tiegħu, ella li għax dejjem kienu qed ituni talim tal-bniedem, daqskemm jien sodisfatt. Illum li t-talim tiegħi qed nirċevih nieħdu kollu minn din il-kelma. Mhux xjajt il-bniedem, ma x'hawn miktub hawn. Fuq dak nimxi jien. U għalhekk illum spiritwalment jiena ħieles, jiena ferħan. Jista' jiġri li jrid jiena xorta ferħana għaliex għax fija għandi l-ispirtu tal-verità li qed imexxini fil-verità. U hawnhekk fejn meta Alla qed jistaqsina biex infaħruh, meta Alla qed ifittex il-qima tagħna, it-tifħir tagħna, irridu intuh dak li għandna dak il-ħin. Nerġa' ngħid jiena meta sejjaħli Alla għax kont qed infittxu jiena fl-aħħar mill-aħħar ma kellix intih. Kont qed ngħix ħajja ħażina, l-ar ħajja li bniedem jista' jgħix kont qed ngħixha u dak stajt intih il-Alla. Dak kelli, ma kelli xejn tajjeb, kollox ħażin kelli u dak tajtu l-Alla, tajtu il-ħażin li kelli, tajtu it-tazza ilma tiegħi. U dik it-tazza ilma Alla bidilha fi xmara. Fi xmara li ma tieqaf qatt. Sabiħ interessanti ħanaqraw anke vers fil-Bibja l-kemm bil-Malti forsi mhuwiex sabiħ daqskemm huwa anke bl-Ingliż fil-każ, imma ħanitkellmu fuq u nispjegaħħulkom biex tifhmu x'qiegħed ngħid. Imma meta Alla, meta inti titfaħħar l-Alla, kultant jiġu momenti fejn bniedem ikun imdejjaq, bniedem forsi marid, bniedem għaddej minn ċirkustanzi u ma ħafna ħinijiet fejn ħafna kredenti jifqu jfaħru lill-Alla, huwa proprju dak il-ħin li rridu nfaħru lill-Alla meta għaddejjin mill-wiet mhux qegħdin fuq il-muntanja. Imma
ħafna jifqu jfaħru mulej dak il-ħin. Jekk inti għandek kanzunetta waħda, Alla mhux qed jgħidlek tini 20 kanzunetta, mhux qed jgħidlek kantari l-ktib tas-salmi kollu. Jekk inti għandek kanzunetta waħda, tieħ kanzunetta waħda l-mulej. Jekk inti għandek biss kelma waħda, xtagħti lill-mulej biex tfaħru, tiru. Dik il-kelma tista' tkun mulej għejni. Il-fatt li qed tgħidlu mulej għejni qed tfaħru. Diġà qed tafda fih, diġà qed turiħ l-isma' l-fiġa tiegħek hija fih u biss jista' jgħinek fis-sitwazzjoni li inti fiha, dak huwa mod ta' tifħir. Kif tfaħħal Alla fl-ispirtu. U jekk inti li qed talba verament tagħmilha minn qalbek, Alla ibierkek. Jekk tkun ġejja minn qalbek, Alla jitfa' fuqek barkiet. Jekk inti tkantalu kanzunetta waħda, Alla jkanta ħafna kanzunetti fuqek. Ejja ħanaraw x'jgħid il-ktib ta' Sofonija, kien morru fil-ktib ta' Sofonija kapitlu 3, vers 17, żgur li huwa waħed mill-profeti li qatt ma jiġi kwotat fil-knejjes. Imma hekk vers partikolari niftakar darba jien għamilt talim sħiħ ukoll fuq dan il-vers meta kont nattendi l-Knisja Evanġelika, kien studju interessanti ħafna. Imma Sofonija kapitlu 3 vers 17 jaqrek kara. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok. Gwerrier li salva. Minħabba fik jitenna bena kbir. Fimħabtu jġeddek jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ. Il-Malti tgħid ajjat ta' ferħ, bl-Ingliż tgħid li il-mulej ikanta kanzunetti fuqek. U it-talim li kont għamilt niftakarin fil-Knisja Evanġelika kien li jekk Alla qed ikanta fuqek barkiet, inti ma tistax tajt li inti misħud. Għax allura inti m'intix qed timxi parallel fit ma' Alla, jekk fil-kelma tal-Alla miktub li Alla jbierkek, għax tfaħru, inti ma tistax tgħid isma' jien qed infaħħal Alla ma jiena misħud. Ma jagħmilx sens, ma jreġix l-argument ta' dak li qed tgħid il-kelma tal-Alla. Jekk Alla qed ikanta fuqek ħanajdu hekk mużika tango, inti ma tistax tisfen ċaċċa. Inti tisfen qalbit li Alla qed ikanta fuqek. Jekk Alla qed ikanta fuqek fuq id-do, inti ma tistax iddoqlu fuq il-fa. Jekk Alla qed ikanta fuqek fuq is-si, inti ma tistax iddoq il-kitarra fuq id-di għax tidu taqblu. U dak l-esperiment li jiena kont għamilt niftakar fej jiena kantajt nota fuq il-mikrofon u l-kitarra tal-elettriku li kelli ma' ġembi bdiet iddoq waħda bil-vibrazzjoni li bdiet ħirġa mill-vuċi tiegħi, imma waħda bdiet iddoq dik in-nota li bdejt inkanta jien. Jekk jien bdejt inkanta fuq id-do, il-kitarra bdiet iddoq id-do mhux il-fa jew illa. U l-istess ħaġa aħna irridu meta Alla qed ikanta għanjiet ta' tifħir ta' barkiet fuqna, aħna rridu naqblu miegħu, irridu nkunu intonati miegħu, irridu nkunu qegħdin fl-istess linja miegħu. Dak huwa għalfej Alla qed jgħid nisma' ejjew faħruni. Jekk intom faħruni jien antikom il-barkiet, nimlikom bil-barkiet, tuni it-tazza tal-ilma tagħkom u jien intikom funtana xmara li ma tispiċċa qatt ta' ilma. X'qed jgħid hawnhekk allura l-missier? X'kien qed jgħid Jexua lil din il-mara? Kien qed jgħidilha tini dak li għandek inti fil-limitazzjoni tiegħek, dak li inti għandek tiuri, żgħir kemm hu żgħir teħlili u jien nagħmilulek infinit. Dak li qed jgħidilna Alla, tuni dak li għandkom intom u prattikalment aħna m'għandna xejn. Fis-sens anki jekk għandna l-ħażen, verament mhux xejn. Imma Alla qed jgħidilna tuni dak li għandkom. U dak li għalik huwa limitat jiena nagħmilulek infinit. U hawnhekk pereżempju jidħol x'jgħid Iżajja l-profeta jekk tmorru miegħi fil-kapitlu 61 tal-ktib ta' Iżajja, kapitlu 3 jaqra hekk kara. Biex iferraħ lil dawk li jikbu f'Sjon, nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ
flok il-bwies ta' vistu. L-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Isejħulhom ballut tas-sewwa imħawla mill-mulej għal foħritu. Mela x'qed narawha. Hawnhekk qed jgħid Alla permezz ta' Iżajja qed jgħidilna ġibu dak li intom għandkom fil-limitazzjoni tagħkom. Fih daqs fih, qed jgħidilna x'għandkom. Għandkom in-niket, għandkom l-irmiet, ġibuh, turi. U minflok l-irmiet jien ħantikom kuruna. X'għandkom? Għandkom il-vistu imdejqin, ejjew għandi, jien intikom il-ferħ. Qed naraw l-Alla jbiddel qiegħed fil-business li jbiddel Alla. Intuh dak lu ħażin u jdawwarulna f'tajjeb. Itina l-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa, x'inhi ruħ mitluqa? Ruħ mitluqa hija dik il-persuna li ma tix tfaħħar il-mulej. U l-Marja jtedilna ejjew faħruni. U il-moment li intom tiġu tfaħruni intikom libsa ta' tifħir, jiġifieri jiksina illi dak kollu li nagħmlu naħsbu ngħidu infaħru lill-mulej. Dak li qed jgħid Alla, tuni dik it-tazza ilma. U jekk intom ittuni it-tazza tal-ilma, jien intikom xmara sħiħa. Alla m'għandux limitazzjoni ħbib tiegħi. Alla mhux limitat. Huwa aħna li nillimitaw l-Alla. Huwa aħna li m'għandniex fidi f'Alla. Imma qed naraw anke f'dan ir-rakkont. Jekk verament għandek il-fidi f'Alla, f'dan ir-rakkont Alla qed jgħidlek ġib, tini t-tazza tiegħek u jien intik funtana mimlija ilma li ma jqaf qatt. Tini t-tazza tiegħek u jien intik xmara ta' ilma ġej kontinwament li qatt ma jieqaf. Imma verament nemmnuh aħna dan. Verament aħna ngħidu li għandna il-fidi li għandna, verament meta se jerġgħu Jexua se jsib fidi, din hija l-fidi li jrid isib Jexua. Mhux noqgħod ngħid praise the Lord amen u halleluja. Li nemmen dak li Alla qed jgħid. Li għax nemmen li Jexua huwa l-Messija, jiena nibda nfaħħar il-Alla permezz li nkun ubbidjenti lejn il-liġi tiegħu. U għax jiena nfaħħar il-Alla permezz tal-ubbidjenza, Alla jibda jitfal barkit fuqi. Dak li qed jgħid Mosè f'Dewteronomju 28, morru waqrawh. Ħalli tifhmu, waqrawh kollu. Għax hekk jgħid Mosè, jekk intom tagħmlu t-tora tiegħi, jiena nberrikkom u jgħidilna kif inkunu mberkin. Talba famuża li ssir f'ħafna knejjes, alla folja ma jimxux mal-liġi tal-Alla, imma t-talba jiddikjarawha fuqhom, ma jimpurtax. Imma mbagħad Mosè minnaħa l-oħra jgħid isma' jekk intom ma tagħmlux it-tora, jekk intom ma timxux mal-liġi tiegħi, hemm is-saħħtiet. Imma għajn nsew is-saħħtiet. Ejja ngħidu li aħna nażlu li nimxu mal-liġi tal-Alla, ejja ngħidu li aħna ħanażlu li nimxu mat-tora. Ħantuh dik it-tazza ilma u Alla ħajtina xmara li ma tieqaf qatt. Allum ħanifqu f'dan il-programm ħbib tiegħi. Nispera li qed issibuh interessanti, għandna ħafna aktar x'ngħidulkom, għandna ħafna aktar rakkonti li żgur tifsiriet. Għandna ħafna aktar tifsiriet ta' dina il-rakkont tal-ħajja ta' Jexua illi ma smajtuħx qabel. U ħajkun interessanti li tisimgħu il-programmi li ġejjin wara dan. Sakemm nerġgħu nintaqgħu f'programmi oħra bħal dejjem ħbib tiegħi bħal ngħidilkom jien qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.